Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech ma realizzax u lanqas jaf li b'dak li qed jgħid dwar il-kontijiet tal-enerġija qed jipperikola l-ħobża ta' kuljum tal-familji Maltin u Awċin. Fuq il-programm Extra ta' Xavier Balzan, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli staqsiet mod ċar lid-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus jekk dak li jridu fil-kontijiet tal-enerġija u x se jolqot anke lin-negozji. B'Kallus, viżibilment mitluf, der ma jafx x'se jaqbad jgħid. Ħadd indirizzaw lin-negozji wkoll. Iva, jole. Ħadd indirizzaw lin-negozji. Hawnhekk fejn iġġibni għal punt ta' kemm tiġru u kemm intom populisti. Għadkom aqqas biss irrealizzajtu u jiena lek ma niġrix, għaliex fil-politika mhux kemm tiġri salf. Fil-politika li jekk tagħmel xi ħaġa, tara li tkun ġustizzja għal kulħadd. Għadkom ma realizzajtux sal-ġurnata tal-lum bil-kap tiegħek kollox li mar iżur illum butcher persuna self-employed li biħ il-laħam li qed jgħidu li ħaj korreġilu l-kontijiet. Għadkom ma realizzajtux li hemm negozji li ser ikunu qegħdin jaqilgħu daqqa. Intu Bernard Grech, għadkom ma realizzajtux li qegħdin tipperikolaw l-impjiegi tan-nies. Fuq ix-Xandir Nazzjonali il-Ministru Dalli spjegat kif il-Partit Nazzjonalista jipperikola l-impjiegi tan-nies għaliex fil-verità il-kontijiet tal-enerġija tan-negozji se jsplodu l fuq b'dak li jrid Bernard Grech. Il-bands kif jitħallsu għall-kummerċjali għal jibdew tilgħin. Umbat, meta jilħu ċertu bik, jirġaw jibdew nizlin. Bil-proposta mhux maħsuba ta' Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista qegħdin jipperikolaw l-impjiegi tan-nies. Dawk l-impjiegi li f'dawn l-aħħar xhur tgħid kemm ħdimna biex inkunu qegħdin nipproteġu. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif b'Gvern Laburista il-familji u n-negozji qed iħallsu kontijiet orħos għal kull unit minn dak li kienu jħallsu fi żmien Gvern Nazzjonalista. Illum qegħdin jirċievu kontijiet 25% orħos minn dak li kienet jom il-Partit Nazzjonalista, ġifri fi żmien Partit Nazzjonalista fil-Gvern, l-orħos band tan-nies kienet bis 16 il-ċentesmu, 16 cents. Illum l-orħos band tan-nies hija 10 cents 5, mbagħad terġa' jitilgħu f'band oħra ta' 13 cents, mbagħad imissu il-16 cents. Fil-waqt li l-Ministru għall-Enerġija sostniet li dak li hemm jeħtieġ jiġi indirizzat, isir dan jitwettaq b'ġustizzja ma' kulħadd u mhux bil-politika mhux studjata tal-Oppożizzjoni. Jekk hemm problemi li nħolqu nindirizzhom. Kif wara kollox indirizzajt f'qasir żmien il-kwistjoni tal-feed-in tariff li ħoloq Gvern Nazzjonalista. Però jiena li llum inkwetanti għaliex illum Ryan f'isem il-Partit, Ryan Kallus, skużani, f'isem il-Partit Nazzjonalista qed juri kemm il-kap Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista toħorġu tiġru bil-policies li mhumiex studjati. Dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista qed jipperikola l-impjiegi tan-nies.